Kif intom? Illum qed nitkellmu dwar il-beatitudnijiet. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li jisseguna. Ara miktib tal-profeta Sofonija. Fittxu l-mulej il-koll. Intom l-umli tal-art li tagħmlu ordnijietu. Fittxu l-ġustizzja, fittxu l-umiltà biex forsi f'jum il-korla tal-mulej ikolkom fejn tistkennu. U nħalli f'nofsok poplu umli mċekken. U fissem il-mulej ifittxu l-ken dawk li jifdal minn Izrael. Ma jagħmlux ħażen, ma jgħidux kliem ieħor u l-sin qarrieq ma jibqax iżjed f'ommhom, hekk li joqogħdu jirgħu u jistrieħu bla ma jbeżżagħhom ħadd. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu. Il-mulej jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej jeħles lill-imjasrin. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu. Il-mulej jiftaħ għajnejn l-omja. Il-mulej jerfa' lill-milwijin. Il-mulej iħobb lill-ġusti. Il-mulej iħares lill-barranin. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu. U jżomm lill-iltin u lill-arbla, imma lill-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej isaltan għal dejjem, Alla tiegħek, Sion, minn nisel għal nisel. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu. Ara mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, qisu s-sejħa tagħkom, għax mhumiex ħafna fostkom li huma qorrief skont il-qis tad-dinja, mhumiex ħafna s-setana, mhumiex ħafna n-nobli, imma Alla għażel in-nisbolo għad-dinja biex iħawat l-qorrief. Għażel id-dgħajfa tad-dinja biex iħawat lill-qawwija. Għażel il-mistmerra mid-dinja u n-nies li ma huma xejn biex iġib fix-xejn lil dawk li huma xi ħaġa. Hekk ebda bniedem ma jkun jista' jiftaħar quddiem Alla. Minnu li intom tinsabu fi Kristu Ġesu li sar għalina l-erf mingħand Alla, ġustizzja, qdusja u fidwa. Biex bħalma hu miktub min jiftaħar ħajjiftaħar fil-mulej. Alleluja, alleluja, iffirħu u tennew, għax ħlaskom kbir fis-smewwiet. Alleluja, alleluja. Ara mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, kif ra l-folol, Ġesu tala fuq il-muntanja, għad bil-qiegħda u risq leħ id-dixxipli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jgħallimhom u jgħid: Ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom jassalna ta' smewwiet. Ħenjin l-imnikta, għax huma jkunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa, għax huma jkollhom bwirthom l-art. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u bil-għaġġ tal-ġustizzja, għax huma jkunu mxebbejn. Ħenjin dawk li jħennu, għax huma jsibu ħniena. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom, għax huma jaraw lil Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi, għax huma jissejħu li Alla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa, għax tagħhom jassalna ta' smewwiet. Ħenjin intom, meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Iffirħu u tennew, għax ħlaskom kbir fis-smewwiet. Dan ir-rabaħat ta' matul is-sena, u llum qed nisimgħu d-diskors tal-muntanja mill-bidu tiegħu. Ġesu qed jgħallem lid-dixxipli tiegħu minn fuq il-quċċata ta' muntanja. Dan ifakkarna f'Mosè li tela fuq il-muntanja Sinaj biex jirċievi l-10 kmandamenti. Hawn Ġesu jagħtina sett ieħor tal-linji gwida kif għandna ngħixu, it-tmien beatitudnijiet. Il-kelma beatitudni ġejja mill-Latin beatitudo li tfisser barka jew għena. Jibda: ħenjin il-foqra fl-ispirtu. Jekk ma torbotx qalbek mal-affarijiet materjali jew il-flus, jekk inti fqir fl-ispirtu, se jkun hemm wisa għal Alla f'qalbek, issib il-veru ferħ fil-ġenna. Imbagħad Ġesu jgħid: ħenjin l-imnikta. Dawk li huma mnikta u sobiena bħalissa se jiġu mfarġa minn Alla li jġib faraġ akbar milli jista' jġibilna ħadd ieħor. It-tielet beatitudni: ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom bwirthom l-art. Persuni ta' qalbhom ħelwa mhumiex marbuta mal-poter. Dan jagħmilhom mexxija tajbin meta jiġu msejħa biex imexxu. Imbagħad Ġesu jgħid: ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u bil-għaġġ tal-ġustizzja. Mhux qed jitkellem fuq l-ikel u x-xorb,
qed jitkellem dwar dak li aħna mixxen għalih. Jekk inkunu bil-ġuħ u l-għaġġ għall-ġustizzja, fuq kull ħaġa oħra inkunu mxebbejn u nsibu l-vera ferħ. Il-5 beatitudni ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Alla u ħniena u mħabba. L-istess kif int tħenna l-oħrajn, hekk tirċievi l-ħniena ta' Alla. Il-ħniena tfur minn ġa fik. Imbagħad Ġesu jgħid ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom. Is-safa tal-qalb ifisser li qlubna ikunu ffukati fuq ħaġa waħda, fuq Alla. Ħafna minna huma mifruda fihom infushom u maħniex ċerti fiex nemmnu, imma meta niffukaw fuq Alla inkunu nistgħu naraw ċar. Is-7 beatitudni ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu u li Alla. Xi ħadd li jġib il-paċi minnu tibdi l-paċi għax hu marbut mal-paċi ta' Alla. Dawk li jġibu l-paċi joħolqu r-rabtiet bejn il-persuni. Fl-aħħar, Ġesu jgħidilna ħenjin intom meta jippersegwitawkom minħabba fija, meta ssibu min ma jħobbkomx għax qed tippruvaw tagħmlu t-tajjeb, ifirħu għax ħlaskom kbir fis-smewwiet. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!